Il-Qorti tal-Appell f'Ottubru li għadda sabet li kuntrattur qrib ħafna tal-Partit Nazzjonalista għeddet ħaddiema tiegħu li jekk kienu ser jivvutaw għall-Partit Laburista kienu ser jitilfu l-impjieg tagħhom. Dan kien żvelat is-sibt filgħaxija mid-deputat mexxej Laburista Anġlu Farrugia f'dibattitu mal-Viċi Kap Nazzjonalista fil-programm Xarabank fuq il-PBS. Il-każ kien tqajjem l-ewwel darba minn Farrugia nnifsu immedjatament wara l-elezzjoni ġenerali tal-2008. L-akkużat ġie missjubħati illi għeddet il-ħaddiema li kellu miegħu għax kellu suspett li setgħu jivvotaw lill-Partit Laburista. U qallhom illi jekk tivvotaw il-Partit Laburista tiġux għax-xogħol nhar it-tnejn. Ikkonfrontat b'din is-sentenza tal-qorti, il-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil mhux biss ma rridx iwieġeb iżda qal li din is-sentenza tal-qorti hija ħmerija. Il-nies mhux dawn il-ħmerijiet jippretendu. Id-diskussjoni bdiet bil-kummenti miż-żewġ naħat dwar il-fatt li l-bieraħ Simon Busuttil ħarab minn Franco De Bono. Anġlu Farrugia qal li Simon Busuttil sar Viċi Kap blajta ta' rekonċiljazzjoni, iżda l-ġimgħa filgħaxija meta kellu ċ-ċans jitkellem ma' Franco De Bono għażel li jingħalaq f'kamra. Qed li tittamel il-rikonċiljazzjoni. Allora evitajt kellek okkażjoni bħal din illi tiltaqa' ma' Franco De Bono tiddiskuti miegħu. Evitajta, mort nagħlaq dik il-kamra. Minħa tiegħu 24 siegħa wara li rifjuta li jieħu sehem f'dibattitu ma' Franco De Bono, Simon Busuttil qal li kien lest li jitkellem dwar l-issues kollha li qajjem De Bono. Issues kollha li semmejt int, semmihom Franco De Bono, issemmihom int, isemmihom kulħadd u aħna lesti li nitkellmu fuqhom meta trid. Bħal Prim Ministru Lorenz Gonzi iżda saħaq li l-każ ta' Franco De Bono huwa magħluq. Issa il-każ Franco De Bono ingħalaq. Simon Busuttil iddikjara li jinsab gburi li kiteb il-programm elettorali tal-2008, programm li iddikjara li twettaq kważi kollu. L-ewwel nett, il-programm elettorali tal-2008 iva jiena ktibtu, jiena gburi illi ktibtu u gburi wkoll il-gvern li jiena nappoġġja wettaq tista' tgħid il-programm kollu bi ftit eċċezzjonijiet żgħar. Anġlu Farrugia qal li rikonċiljazzjoni li tkellem dwarha Simon Busuttil issarfet fuljet anonimu mimli biża' u gideb li ntbagħat lil ħaddiema taċ-ċivil. Inti kemm ilek Viċi Kap, tant qed tiżra firda illi batt kemm ilek hemmhekk jew jekk ma tafx ara x'ġara. Battu itri anonimi. Inkluż il-Carmen minn Mosta battu lettra anonima. Fejn qed tula isma' jekk jitla l-Partit Laburista ħataraw kif ħaduha transfer. Simon Busuttil qal li ma jeskużax ruħu għal dan il-fuljett, anzi żied li huwa jaqbel miegħu. Skużax ruħi, meta jien qiegħed nabża lin-nies, qiegħed inwissi lin-nies xi tfisser ħela taqbel magħhom, jekk tkun fil-gvern u żgur li naqbel magħhom. Tema oħra li qamet matul id-diskussjoni kienet iż-żieda ta' 500 euro li ħal Prim Ministru u l-Kabinett. Id-deputat mexxej Laburista staqsa lil Simon Busuttil jekk il-Prim Ministru u l-Ministri tawx l-eluf ta' euro li ħadu riżultat ta' żieda tal-500 euro fil-ġimgħa lura. Jekk dawk il-Ministri u Segretarju Parlamentari u Lorenz Gonzi, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista, jekk raddewx lura il-500 euro li ħadu fil-ġimgħa bil-ħabbi tiegħek ukoll għax ma naħsib li kont taf inti. Sa meta ġew sospiżi dis-sena. Qed nitkellmu fuq eluf tal-poplu Malti. Simon Busuttil mhux biss ma kkonfermax dan, iżda kkonferma li din ġiet revokata biss minn Jannar li għadda. Ħallasom lura illi tom lura l-poplu Malti. Revokata minn Jannar illi għadda. Filwaqt li sellem lill-Ministru Joe Cassar, Simon Busuttil qal li l-problema tal-pilloli out of stock qed tkun indirizzata. Jiena qiegħed ngħid illi l-kwistjoni tal-out of stock qed tiġi indirizzata kontinwament ukoll, imma hija minnew lid-dinja li dawn l-affarijiet jiġru. Il-Viċi Kap Nazzjonalista ftaħar ukoll b'kemm skontu tneħħew taxxi fl-aħħar 5 snin. Gvern Nazzjonalista naqqas jew neħħa 25 taxxa. Nirrepeti, naqqas jew neħħa 25 taxxa.